Fir-riflessjoni tagħna llum qed xtaqt li nirriflettu ftit fuq suġġett li żgur diversi drabi ngħid ngħid smajna dwaru huwa s-suġġett tal-maħfira fil-ħajja tagħna. Però naħseb li hija realtà li mhux ta' kemm wieħed jisma' darba u su tallem xi ħaġa u għaddiet, hija realtà tal-maħfira f'ħajjitna li rridu nisimgħu tant drabi bħalma Knisja ta' spiss issemmanna l-kelma tal-Alla anke xi drabi tkun l-istess. Ma ġana ta' kull jum għanna bżon nisimaw il-veritajiet tal-Vangelu. Għax kull ġurnata hija ġurnata ġdida, kull ġurnata ġib realtajiet li huma ġodda, kull ġurnata xi drabi jekk nibqgħu kif inkunu tibqa' tipperpetwa ir-realtajiet li qabel inkunu għexna fihom. U għaldaqstant għandna bżonn din il-qawwa tal-kelma tal-Alla li teħlisna miċ-ċirku tal-mewt fil-ħajja tagħna. Li teħlisna minn dak iċ-ċirku f'dan l-aspett fejn hemm nuqqas ta' maħfra li jkisser lilna, jkisser il ta' madwarna li joħnoq ir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Nixtieq nofri ftit riflessjonijiet eżistijaj li jistgħu jolqtu l-kull wieħed waħda minna bil-mod tagħna. L-ewwel ħaġa hekk nixtieq li nibdew billi npoġġu saqajna mal-art. Aħna ngħixu fir-realtà ta' bnedmin. Aħna ma ħnejxux fir-realtà tal-anġli f'dinja spiritwali, aħna f'ngħixu f'realtà ta' persuni li huma dajfa u persuni li huma midemba. U daw iż-żewġ aspetti, il-fatt li aħna bnedmin dajfin, ġifieri xi drabi nixtieq kemm nixtieq. It-tajjeb kif jgħid San Pawl fl-Ittraw tiegħu Rumani kapitlu 7 xorta nispiċċa nagħmel dak li ħażin. Imbagħad hemm ir-realtà ta' dnub ġewwa fina, li xi drabi jiena b'intenzjoni brida sieħa jiena nwettaq dak li hu ħażin. Aħna ngħixu f'din id-dinja. Ngħixu f'din ir-realtà immarkata bid-djufija, immarkata bid-dnub. Allora ma jistax ikun li ngħixu f'realtà hekk li ma missux ma' xulxin, allura nweġġgħu xulxin. Ġara darba din ir-realtà saqajna mal-art realtà konkreta, ma noħolmux realtà oħra f'dis sitwazzjoni qed ngħixu. Mela ma noħdux bi kbira li xi drabi anke l-iktar nies li aħna nħobbu, anke l-iktar nies li aħna nkunu rinihom fiduċja, inkluż fi-żwieġ, fil-familja, f'komunitajiet, ikunu l-iktar nies li lek iweġġawk. L-iktar nies li inti ftaħt qalbhom, qalbek magħhom, l-iktar nies li jitraduk. L-iktar nies li wrejt fiduċja, u l-iktar nies li abbużaw minn dik il-fiduċja li inti wrejt fihom. Iva sistijaj, irridu naċċettaw ħanejtek bħala stat ta' fatt, ir-realtà li għan ngħixu fiha. Ma ngħixux fil-ħolm, ma ngħixux dinja fl-ajru, ma ngħixux fil-fantażija, ma ngħixux fil-maġija. Però ngħixu fil-konkret ta' djufija tal-bniedem, ngħixu fil-konkret ta' realtà ta' dnub li hemm fil-bniedem. Kemm fid-dinja li ma temmenx u kemm fil-Knisja li temmen. Il-bniedem u jibqa' l-istess. Ovvjament, dak li se naraw aħna propju mill-perspettiva tal-fidi kif Alla l-imbierek irid iġib is-salvazzjoni permezz ta' Sina Ġesu Kristu f'din iċ-ċirkustanza. Xi drabi meta aħna niġu mweġġaw aħna nġibu ruħna b'mod differenti. Issib persuni li jeħlu fl-uġieħ tal-ħajja tagħhom. U allura ma l-uġieħ tal-ħajja tagħhom jeħel Alla l-imbierek. Persuna li xi ħadd weġġaħħa u jeħel Alla, għaliex Alla permetta dil ħaġa lila wara jinħabbej tant kelli żewġi tradini, marti taqlibili u liedi abbandunawni. Jeħel Alla. Jeħel Alla sal-punt li nidaw, sal-punt li niċħduh, sal-punt li nqatgħu mill-Knisja, sal-punt li niċħdu l-Kristu u naqgħu fl-ereżiji. Min jeħel fl-uġieħ tiegħu jeħlu wkoll il-bnedmin. Persuna li jintaq tagħhom il-barra mill-ħajja li ma tkellimhomx, li ma trix taf aktar bihom, li ismek isimhom irid jitħassal mill-memorja tiegħek, illi t-tifkira tagħhom tinqeret mill-ħajja tiegħek, ma trid l-ebda ritratt, ma trid l-ebda kelma, l-ebda espressjoni li tfakrek f'dik il-persuna għaliex ittella biss l-uġieħ tal-ħajja tiegħek. U allura inti taħseb illi triq biex inti tfiq hija li inti taqta' l-barra il-dawn in-nies minn ħajtek. Nsibu persuni wkoll eżistija għax fl-esperjenza tiegħi ma' nies li joħduha kontra tagħhom stess. Isawtu li nfushom marġu maġajn, imma jien kemm kont iblaħ, kemm kont bela li ħabbejtu, kemm kont iblaħ li jiena fdaj daqshekk, kemm kont iblaħ li tajt daqshekk minn innifsi.
U allura nsawtu l-nfusna li isna minna f'realtà, realtà ta' mħabba per eżempju, jew realtà tal-fiduċja, jew realtà tal-qadi li ġew abbużati, li ġew mfarkin u mkisrin, u nsawtu l-nfusna li konna boloħ, li minna f'ideal li donnu ma jistax ikun. U dina wkoll eżisti u attaġġament ħażin quddiem l-ġieħ tal-ħajja tagħna. Aħna ma nistgħux neħlu ma nanfula kontra Alla la mal-bnedmin laqqas kontra tagħna nfusna. Eżistijaj dan huwa ħanejtek huwa il-bniedem il-qadim li jġib ruħu b'dan il-mod, jekk irid nuża l-espressjoni Pawlina fil-kitbiet tiegħu. Il-bniedem bla Alla jiraġuna b'dan il-mod. Il-bniedem li m'għandux it-tama tiegħu f'Sidna Ġesu Kristu jiraġuna b'dan il-mod. Allura hija d-dinja għatija, hija d-dinja pagana, hija d-dinja bla Ġesu li tiraġuna b'dan il-mod. Id-dinja toħda kontra Alla, kontra l-bnedmin u kontra tagħna nfusna. Ment il-proposta ta' Kristu fil-Vanġelu, il-proposta tal-fidi eżistijaj, u l-dim di realtà li għaddi minna kulħadd, temmen jew ma temmenx. Ixini l-mixja spirituali tiegħek, ixini triq tiegħek fil-Knisja, ixini l-vokazzjoni tiegħek. Il-kol għandna bżonn naħfru, il-kol għandna bżonn niġi maħfura fil-ħajja tagħna. Importanti ħafna eżistijaj li nifmu li triq li Ġesu irid jgħaddina minna hija triq li inti tikber. Mhux li teħel, imma li inti tikber fl-ġieħ tal-ħajja tiegħek. U propju l-mod kif tikber huwa il-proċess tal-maħfira li inti trid tgħaddi minnu. Proċess li ħajkablek fi 3 relazzjonijiet fundamentali. Se jkablek fir-relazzjoni tiegħek mal-Alla, proċess li ħajkabrek fir-relazzjoni tiegħek mal-oħrajn, ma speċjali ma minn naqsek, u proċess li ikabrek fir-relazzjoni tiegħek miegħek innifsek. Allura importanti eżisti nifhmu din. Il-Mulej ma jridekx imwaħla fl-ġieħ tal-ħajja tiegħek. Imma Ġesu jrid ikabrek f'din is-sitwazzjoni li inti qiegħed fiha. Però l-ewwel ħaġa hija d-deċiżjoni li inti trid tieħu f'dan il-proċess mhijiex id-deċiżjoni li inti taħfer, għax il-maħfra hija proċess fiha nfisha. Imma jekk inti tibqa' mwaħħal fl-ġieħ, jekk inti tibqa' mwaħħal fil-passat, jew jekk inti tixtieq tfieq, jekk inti tixtieq tikber fil-ħajja tiegħek minn din is-sitwazzjoni. Għax jekk inti tiddeċidi li tibqa' mwaħħal, allura ma tantx hemm x'ista tagħmel, tibqa' mwaħħal staġnat. Tgħaddi ħajtek kollha 10 snin, 20 sena, 30 sena, toqrob il-mewt, jisnuk fil-qabar u tibqa' f'dik is-sitwazzjoni fil-ħajja tiegħek u tkun ilek mejjed fil-qabar qabel ma jitfnuk. Għax tkun qiegħed fil-qabar tal-ħajja, fil-mewt tal-ħajja, fil-mewt tal-uġieħ tiegħek li int ma titoħroġ minnu. Imma Ġesu jrid joħorġok, Ġesu l-irxoxt, Ġesu mhux il-mejjed, irid tidħol fil-qabar ta' ħajtek mhix minn hemmhekk joħroġ rebbieħ. Jekk inti tħallih daħlek f'dan il-proċess tal-maħfra, mela tiddeċidi għażissija żoħti. Jien se nibqa' fl-uġieħ tal-ħajja jew se nikber. Mingħajr id-deċiżjoni fundamentali ma tistax timxi l-qudiem. U llum il-Mulej jrid jagħmellek din l-istedina. Inti trid jew ma tridx bħal dak ir-raġel li kien hemmhekk dejn il-loġoġ li meta Ġesu qal li riċifi qallu jiena ma jiġux għalija biex jitfawni, imma inti trid fih jew ma